Min Ottubru li ġej f'sitt ċentri tal-Gvern ta' Childcare ser ikun qed jiġi estis is-servizz. Iċ-ċentri ser jiftħu mis-6 ta' filgħodu flok fis-7 u nofs u flok jalqu fl-4 u nofs ta' wara nofsinhar ser jalqu fis-6 ta' flaxija. Is-sibt ser jiftħu bejn is-6 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Dawn it-tibdiliet ser tintlaqat faxxa ġdida ta' familji. Is-servizz ser ikun qed jingħata fiċ-ċentri tal-Birgu, Birkirkara, Naxxar, Pembroke, Ħażebbuġ u l-Qawra. Skont kif imorru dawn l-estensjonijiet f'dawn iċ-ċentri, imbagħad jibda jingħata s-servizz f'ċentri oħrajn. Bħalissa fit-13 il-ċentru tal-Gvern igawdu mis-servizz ta' childcare hemm 385 tifel u tifla. L-estensjonijiet mistennija jżidu d-domanda b'20%. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana spjegat li fl-aħħar ġranet ħarġet sejħa l-offerti għas-settur privat biex ikun hemm ir-riżors uman sabiex dawn is-servizzi jingħataw. Hija spjegat kif din l-estensjoni tkompli turi kif dan huwa verament gvern tan-nies u għan-nies li jisma' għal bżonnijiet li jkollhom il-familji. Is-servizz tax-ċajklu huwa servizz importanti ħafna li qed jaqdi tajjeb ħafna il-bżonnijiet tal-familji tagħna, ma rridu nkomplu naħdmu biex nindirizzaw iktar bżonnijiet fosthom iż-żidiet fil-ħinijiet, jiġifieri ċ-ċentri jibdew iktar kmieni, jispiċċaw iktar tard kif ukoll l-introduzzjoni tas-servizz għal ġurnata tas-sibt għaliex għandna ġenituri illi jaħdmu s-sibt ukoll.